Imbniet fis-seklu 16 u tkabbret fil-bidunet tas-seklu 18, il-Knisja Parrokkjali ta' San Leonardo f'Halkirkop hija waħda minn diversi knejjes illi gawdew minn fondi tal-Unjoni Ewropea, f'dan il-każ biex ġiet irrestawrata fuq barra tal-binja u għalhekk il-faċċata, il-ġnub, il-kampnari, il-koppla u l-kopletti. Ix-xogħol sar b'investiment ta' 100,000 euro. 80% tal-ispiża inħarġet mill-Unjoni Ewropea u l-kumplament bil-kontribut tal-parroċċjani. Fl-inaugurazzjoni, il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan huwa eżempju ieħor ta' kif il-fondi Ewropej jistgħu jilħqu il-komunitajiet u jservu l-wirt u l-valuri tal-poplu. Dan huwa proġett maħsub biex il-ġmiel ta' din il-Knisja jerġa' jmur għal dak oriġinali kif ukoll inkomplu nsebbħu il-lokalitajiet tagħna u fuq kollox nagħmlu proġetti ta' ħarsien tal-patrimonju Malti. Dr. Zrinzo Azzopardi qal li l-Gvern se jibqa' jaħdem biex fondi bħal dawn jibqgħu jiġu investiti b'an wieħed li l-poplu jingħata lura dak li jixraqlu u li huwa meħtieġ. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li l-Knisja f'Malta tieħu b'serjetà kbira il-ħarsien tal-patrimonju u tħeġġeġ lin-nies jgħożżu l-wirt kulturali Kattoliku tagħna. U nagħmlu dan kemm bi gratitudni b'apprezzament għal dawk li ġew qabilna li ħallew ġawra bħal din, kif ukoll biex aħna nidraw nieħdu gost anke napprezzaw is-sabiħ li għandna u nħalluh ukoll bħala wirt prezzjuż għal ġenerazzjonijiet futuri. Qal li f'Halkirkop hawn grazzja li l-Knisja baqgħet imdawra b'tip ta' bini li jirrispetta dan il-wirt għażiż. Ħeġġeġ lin-nies jibżgħu għal dan għaliex qal li f'postijiet oħra diġà ntilef u knejjes spiċċaw imdawra bini kbir illi tfihom. Il-konservazzjoni u r-restawr li saru fuq barra tal-Knisja Parrokkjali ta' Halkirkop natfu il-ġebla Maltija li kienet esposta għat tniġġis tal-arja u bidlu l-ġebel immermer kawża tal-elementi naturali u d-diversi interventi ta' restawr fuq il-ġebla ma' snin.